Hello. Hello. Hello, Eva. Hello, nselmilkom. Nselmunek. Hello, jina talba tal-interċessjoni inħossu bħala karizma tiegħi u nixtieqkom titolbu għalija. Jina meta nitlob għal ħaddieħor inħoss li isu empati, isek tidħol fiż-żarbun ta' dak li jkun. Tkun taf x'inhu jħoss dak li jkun. Per eżempju, persuna tkun kelmet miegħek fuq xi ħaġa, trid qisek li inti tħoss dak li qed tħossi biex meta lil mulej toffrilu lila, toffrilu speċi li qed tħossi, isek inti tidħol medjatur, isek tidħol maħħaf stess ma' għal Ġesu. Ma tantx nistan fihom sew, imma meta tkun qed titlob tħossa di brader. Hija grazzja lil mulejjati jekk mod speċjali għal dawk li jsejħilhom biex mod partikolari jgħixu ministeru ta' interċessjoni. L-ewwel kont nibża ngħidlek il-verità, isni nħossa responsabbiltà u veru. Ekku, u din il-ħaġa tajjeb wieħed jifhimha illi hemm Ġesu meta dejjem għamel xi miraklu qabel ma fejja in-nies, ħafna drabi mod speċjali l-Evanġelista San Marku anke San Luqa jagħmlu enfasi li Ġesu kien imqanqal mill-ħniena. Allura ħafna importanti jekk it-talb li joħroġ mill-kumpassjoni, it-talb li joħroġ mill-imħabba għandu qawwa kbira qudiem Alla li l-imħabba hija l-istess Alla. U ħafna drabi l-mulej meta jsejħilna biex nitolbu b'mod speċjali għall-oħrajn, jaqsam magħna anke dak li hemm fil-qalb tiegħu għal-persuni. U dik hija sabiħa għaliex huwa Ġesu fl-aħħar mill-aħħar li jitlob fina bil-grazzja tal-mawdija. Nikkonferma għalhekk mela kultant inkun verament qed nitlob u ġieli jo toħroġ li dema, jo isni tiġi nitbissima u isni nħoss li l-mulej qisu ġaqjat jisma' hekk. Iva, hija grazzja Sinjura hekk u importanti tkellem ħafna mal-fader tiegħek ħalli tikber aktar jekk il-marit isjaħlek tal-Ministeru. Thank you. Inselmulek u nħeddu telefonat oħra. Thank you. SMS oħra tajtek, nixtieqkom titolbu għall-familja tiegħi għax għandha bżonn grazzja spiritwali. Sakemm jekk ikun hemm xi ħadd minnkom li jixtieq jagħmel interventi ieħor hekk ħaġa sabiħa anke minn dak li qegħdin nisimgħu fit-telefonati tagħkom. Kemm importanti jekk li aħna narfu anke għal xiex għandna nitolbu. Hemm ħaġa sabiħa li forsi ma tantx nitolbu għal xulxin għaliha, ħafna drabi nitolbu hekk għal fejqan li ħaġa tajba x'il-mulej jridna nitolbu għal bżonnijiet ta' xulxin. Però x'għandixkom ħafna li anke fl-interċessjoni hekk nitalmu nitolbu għal xulxin biex niskopru r-rida tal-Alla fil-ħajja tagħna. Ekk jgħat taħnina u għat ta' karita kbira li aħna nitolbu għal xulxin mu speċjali għal nies li qegħdin ibatu ekk biex jiskopru l-mulej x'inhu jgħidilhom f'din id-batija tagħhom. Hello min għandna fuq il-linja? Hello, jien? Iva, Sinjura. Hello, good afternoon, Father. Skont se ngħid, jiena nħobb ħafna nitlob għal ħaddieħor. Pereżempju, nitlob għal binti għand il-binti marida imma mbagħad ngħid maħħanet l-oħrajn morda wkoll, pereżempju niftakar fta' ġewwa sewwa jew ikun min ikun. Imqar pereżempju jgħidu biex titlob għal dik jew għall oħra ngħid mela ħa nitlob għalija jien ukoll jew ħa ningħaqad magħhom. Għandi ħafna hekk, anke li ngħid il-vista kien ikunu tnejn u tlieta, ma nafx ngħid pereżempju għalija waħdi, it-tifens ngħid it-talba ngħidha għalina kollha. ħaġa sabiħa Sinjura, għaddejja b'dil-ħaġa jalla ħaddieħor ukoll ħdu dal-eżempju. Ngħidlu ejni Ġesu u jtolbu għalija ħafna Fader x'għandi bżonn. Il-paċi miegħek Sinjura, ta' se nitolbu għalik fl-aħħar. Saħħa nkomplu ma' binti. Il-paċi miegħek. Baj, tajjeb, ciao. Hello. Hello. Hello, salulek. Jekk irbok, irrid nirringrazzja s-Santisma Trinità llum tal-grazzja li tatni li ħassejtni aħjar ħafna.
u nitlob dejjem il-Ġesu jinterċedi għalija li nkun dejjem aħjar. U meta nkun dak anke ngħid għal ħadd ieħor biex fil-bżonnijiet li jkun fih il-Madonna tgħinu bl-interċessjoni ta' bina Ġesu irresquna lejn il-missier. U nitlobkom tajdu l-intenzjoni tar-Rożarju għall-familja tiegħi li qed jagħtuni ħafna għajnuna u għal kulħadd. U l-bambin ikompli miegħi fil-bżonnijiet tiegħi tar-ruħ u tal-ġisem. Nitolbu għalik issa stess, Sinjura, tafi talba li ħanamlu issa fl-aħħar tal-programm. Il-paċi miegħek u lejli tajjeb. Miegħek ukoll. My tears were flowing down. My face was on the ground when the coolest of water washed my tears. I looked up and I saw. Hawnhekk għandna SMS, grazzi ħafna tal-programmi kollha tiegħek, Brother Hayden, vera nitgħallem. Please itolbu għalija il-mulejja f'x'għandi bżonn. Grazzi mulej tal-volontiera kollha ta' Radio Marija. 1,000 people, maybe more, watched as this holy river rose in flood on each bank. Aziz mulej Ġesu, aħna fit-twim tal-programm iridu niġu qudiemek u nibqu fil-preżenza tiegħek għaliex inti kont magħna matul dan il-ħin. U ngħidu lek grazzi għal dak kollu li inti għamilt magħna u għad kompli tagħmel permezz tagħna. U lejla mulej ħallina nofrulek din it-talba anke bl-interċessjoni tas-serf Talla Fra Baskal. U Ġesu, Redentur u Salvatur tagħna, li żejjint l-lum li għaddejtiek Fra Baskal, b'mħabba kbira lejn is-sagrament tal-Ewkaristija u lejn Aziza Ommok Marija, tal-Grazzja. Bl-umiltà kollha nitolbuk biex kif matul ħajtu dejjem ħabbek u fittex li kulħadd toħobbok, issa wkoll tiglorifikah din id-dinja. Nitolbuk għalhekk għall-merti tiegħu sabiex int tagħtina grazzi li aħna tlabna lihom matul dal-programm. Mo speċjali mulej nitolbuk għall-grazzja li inti tqassam fil-Knisja f'Malta id-don tal-interċessjoni, li ġeddet il-monasteri, is-sorijiet tal-klawsura, li ġeddet il-komunitajiet reliġjużi, li ġeddet is-saċerdozju anka b'din il-karizma tal-interċessjoni. Għallimna mulej kif nitolbu aktar għal xulxin, kif nħossu l-bżonn li niġu qudiemek u nġibu l-xulxin quddiemek mulej Ġesu, għaliex aħna għandna bżonnok il-kol kemm aħna. U nixtiequ ninterċedu mulej f'dal-ħin għal bżonnijiet tal-Papa wkoll, inti taf mulej bħalissa anka l-kundizzjoni tiegħu qiegħda stabbli. Nitolbuk sabiex inti tkompli tagħtih dak kollu li inti taf li jeħtieġ fil-ħajja tiegħu. Kompli għamel mill-Papa sinjal kbir fid-dinja tal-lum. Nixtieq nitolbuk għal waħda mara mulej talbitna nitolbu għalija li daqsxejn ma tiflaħx u għandha problema anke bit-tifel tagħha fl-istudju. Berika mulej għat-tisa int u għejn lila u l-bina mulej f'dal-momenti. Nixtieq nitolbuk mulej Ġesu anke għal persuni li ħajjaħtlu l-isptar mulej sabiex inti tgħinhom mulej tagħtihom l-grazzja tiegħek. Nitolbuk mulej għal dawk kollha mulej li huma morda bil-kanser. Nitolbuk mulej sabiex inti tagħti l-fejqan tiegħek. Għati d-dawl it-tobba mulej Ġesu, għatihom l-erf tiegħek u kompli jużhom int mulej biex ikunu strument ta' fejqan fil-ħajja tagħna. Waqt li nitolbuk mulej Ġesu, anke għal dawk li rida tiegħek mhijiex li ħajfiequ issa mulej f'dan iż-żmien, għallimhom mulej kif jingħaqdu miegħek fis-salib. Għallimhom kif joffru d-batija tagħhom mulej Ġesu, għallimhom kif jagħmlu mid-batija talba ta' interċessjoni kontinwa, għallimhom mulej tihom il-grazzja illi jsiru offerta safja miegħek, bik u fik quddiem il-Missier Etern. Nixtieq nitolbuk mulej Ġesu anke għal dik it-tfajla ta' 18-il sena li hija marida u tħossha waħedha. Nitolbok mulej sabiex inti tkun il-kumpan tagħha, sabiex inti tidħol f'relazzjoni intima magħha. Ejna mulej Ġesu kif tiskopri l-imħabba tiegħek b'mod ġdid mulej. Waqt nitolbuk mulej Ġesu anke għal dik il-persuna tal-bitna d-don tal-fidi mulej. Għattija mulej Ġesu dak ir-rigali li għandha bżonn. Għax il-fidi mulej tressaqna lejk, il-fidi tiftinna qalbna għalik, il-fidi mulej Ġesu hija ċavetta biex inħallu lilek taħdem, tfejjaqna, teħlisna, tatina l-libertà li aħna tant għandna bżonn. Nitolbuk mulej Ġesu anke għal dik il-familja
dik il-mara ċembret fl-axħar għalt grazzi spirituali fil-familja tagħha. Birek il-familja s-sieħa mulej użommu maqudin fl-imħabba tiegħek. Waqt nitolbuk mulej għas-semmija kollha bħalissa. Ibat l-Ispirtu Qaddis tiegħek mulej Ġesu fuq kull persuna li tissegwi Radio Marija f'dal-ħin. Għamil l-Ispirtu tiegħek mulej jorbotna l-koll ma' qalbek, għatina l-fejqan kollu li għandna bżonn f'ruħna u f'ġisimna. Marija, ħanina, kun int illi tressaq dat talbtana qudiem Ġesu waqt li nintelqu f'idejk, ħalli taqqadna dejjem aktar ma' Ġesu Kristu Sidna. Grazzi mulej, grazzi Marija.